Mistoqsi mill-ġurnalisti fit-tmiem is-Summit Ewropew fi Brussell, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li l-Kabinett ta' Gvern ġdid għandu id-daqs adattat biex jikseb ir-riżultati ġusti. Il-kwistjoni mhijiex kemm tonfoq, iżda x'valur tieħu lura. Joseph Muscat ta' eżempju bil-Ministru tal-Finanzi taħt Gvern preċedenti. Fost il-ħatriet ġodda fil-Kabinett hemm is-Segretarjat Parlamentari għall-Presidenza tal-Unjoni Ewropea fl-2017. Il-Prim Ministru qal li l-preparamenti għal dan l-avveniment importanti diġà bdew bil-partiċipazzjoni qawwija fuq livell politiku. Dwar l-assistenti parlamentari li nħattru fil-leġislatura li għaddiet, Joseph Muscat qal li preferi jagħti lid-deputati rwol speċifiku fuq proġetti differenti. Fl-istess konferenza tal-aħbarijiet il-Prim Ministru ħabbar kif diġà diskuta mal-Ministru Konrad Mizzi dwar l-ewwel timetables biex jiġi mwettaq il-pjan ta' gvern ġdid. Joseph Muscat qal li gvern ġdid huwa mħasseb dwar kif ġimagħtejn ilu Standard & Poor's qalu li l-interconnector kien se jidħol fis-seħħ fl-2015 u mhux fl-2014. Qal il-Ministru tal-Enerġija qiegħed f'kuntatt mal-Italja biex jara x'inhi s-sitwazzjoni. Il-Prim Ministru qal li l-pipeline tal-gas tidħol sew fil-pjan tal-enerġija ta' gvern ġdid bħala parti mill-mix ta' enerġija li għandu bżonn pajjiżna. Semma kif kien mertu tal-ex Prim Ministru Lorenz Gonzi li fil-konklużjonijiet tas-Summit 2011 ġie stabbilit li l-ebda parti tal-Ewropa m'għandha titħalla barra mill-grid Ewropew. Temm jgħid li f'dan il-qasam gvern ġdid se jimxi bit-trasparenza assoluta u l-mezzi tax-xandir se jkunu infurmati b'kull żvilupp waqt l-implementazzjoni ta' dan il-pjan.